Fil-jiem li għaddew, 6 uffiċjali tal-Fondazzjoni Taljana Salvatore Maugieri ġew arrestati u qed ikunu investigati dwar frodi ta' 7 miljun euro. Huma qed jiġu akkużati li ħadu flus mill-kontijiet bankarji ta' din il-fondazzjoni u batuhom f'kontijiet bankarji ta' kumpaniji oħra fosthom f'Malta. Il-Pulizija Taljana sabet li l-Bank of Valletta intuża biex il-Fondazzjoni Taljana batet 15 miljun euro lill-kumpanija Maltija bl-isem ta' SIB Laboratories Limited bbażata f'Ħattart. Ħafna minn dawn il-15 miljun euro minflok intużaw għall-iskop oriġinali intużaw għal frodi u ħasil ta' flus. SIB Laboratories Limited hija proprjetà tal-kumpanija SIB Limited li s-segretarju tagħha huwa David Gonzi, iben il-Prim Ministru. Fl-investigazzjonijiet ħarġu dettalji dwar kif kienet topera l-Fondazzjoni Taljana illi magħha kellha x'taqsam il-kumpanija li segretarju tagħha huwa iben il-Prim Ministru. Instab li din il-fondazzjoni bniet xibka ta' rabtiet ma' ħafna nies prominenti illi għandhom il-kuntatti neċessarji. Gianfranco Mozzoli, uffiċjal ta' din il-fondazzjoni, stqarma l-pulizija li dawn in-nies prominenti kienu jintużaw biex permezz tagħhom fi kliemu kienu jinfetħu ċertu bibien. L-uffiċjali tal-Fondazzjoni Taljana se jkunu akkużati b'korruzzjoni u ħasil ta' flus mhux biss f'Malta, iżda f'min tal-inqas 8 pajjiżi oħra madwar id-dinja.